25 kumpanija differenti inġabru fl-Università ta' Malta bilan li joffru ċ-ċans lill-istudenti biex jiddiskutu u jiskopru iżjed dwar l-opportunitajiet li hemm lesti għalihom hekk kif jirxsu l-għadba tad-dinja tax-xogħol. Dawn il-kumpaniji jivarjaw minn dawk relatati mal-assikurazzjoni, in-negozju tal-proprjetà, it-trasport u l-gaming fost l-oħrajn. Opportunità biex l-istudenti jiddiskutu ma' rappreżentanti ta' dawn il-kumpaniji stabbiliti u jifhmu xi triq jistgħu jaqbdu hekk kif jiggradwaw. Jacob Portelli, rappreżentant tal-Kunsill tal-Istudenti għal Moa News li tul is-snin li ilha ssir din l-attività servit ta' pont tal-istudenti bejn id-dinja akademika u dik tax-xogħol. Għall-ewwel darba għandna 25 kumpanija fejn qegħdin diversifikati tul is-setturi kollha biex inti hemmhekk kull student ikun jaf x'opportunitajiet għandu, mhux ikun ristret ma' xi tip ta' industrija waħda jew oħra. Mhux l-ewwel darba li l-istudenti stess waqt il-vjaġġ akademiku tagħhom jinħolqulhom dubji dwar ser ikun il-pass li jmiss f'ħajjithom. Daniele Maniskalko, studenti universitarju fil-qasam tas-saħħa qal li ħafna drabi studenti fil-qasam tiegħu ma jirrealizzawx kemm hemm opportunitajiet jistennewhom. Naħseb li events bħal dawn importanti ħafna għal kull studenti li jew għadhom deħlin ġodda jew jiggradwaw. Għax nafu li hemm ħafna pressure fuq x'ħadd tkompli tagħmel fil-futur jabek u di tiġi hawnhekk u taqa' ma' kumpaniji differenti, tieħu perspettivi differenti ta' x'tista' tagħmel skont il-korsi jekk jien qiegħed fil-qasam tas-saħħa. U f'qasam tas-saħħa isu jidħol f'ħafna aspetti differenti u jekk tara isu perspettivi differenti tkun sa tagħżel karriera li trid. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona faħħar din l-inizjattiva u saħaq fuq l-importanza li l-istudenti jżommu ruħhom aġġornati bl-opportunitajiet kollha li hemm jistennewhom fid-dinja tax-xogħol.